Insan minnkom un-inqaqom għal-programmi juhur in-depth. Dan il-programm li tistaw segwuh fuq www.independent.com.mt huwa il-programm ta' The Malta Independent, pero wkoll issa tistaw segwuh anki fuq stazzjonijiet televiżivi oħrajn. Il-mistieden tiegħi illum huwa persuna illi ilu sew fil-politika u għadda minn fażijiet differenti fil-karriera politika tiegħu jekk tħares leħ minn barra. Tista' tgħid illi seta sar il-mexxej tal-Partit Laburista fl-1992 meta pratikament ġie offrut din l-opportunità, però għażel mod ieħor. Mbagħad kien id-deputat mexxej tal-Partit Laburista fi żmien meta Alfred Sant kien il-mexxej u hemmhekk ukoll rajna forsi mod differenti kif kien jitkellem fil-politika, mhux għax biddel ħsibijiet tiegħu, ma forsi biddel il-mod kif jindirizza. Mbagħad, meta kulħadd ħaseb illi Alfred Sant spiċċa mill-Partit Laburista u spiċċa dak il-grupp, però sappostu wkoll fil-moviment ta' Joseph Muscat. Il-mistieden tiegħi llum huwa Dr. George Vella, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin. Insellimlek u ningrazzjak talli qiegħed hawnhekk magħna. Għadu waqt li nirrekordjaw dan il-programm għadu kif ħareġ ir-riżultat fl-Istati Uniti ta' riżultat li forsi bżajna minnu ma mhux kulħadd ħaseb li sejseħ, x'inhi r-reazzjoni tiegħek, l-ewwel reazzjoni tiegħek hekk kif ħareġ ir-riżultat. Nifimni, jiena nista' nitkellem bħala individu u marrit nitkellem ukoll bħala ministru tal-gvern responsabbli, ma nistax nitkellem propju kif nixtieq li nitkellem, imma m'hemmx dubju li rridu l-ewwel u qabel kollox nirrispettaw id-deċiżjoni sovran ta' poplu Amerikan. Saret kampanja normali, kampanja kif kellha tkun. Demokrazija titlob illi kull min qed jippreżenta ħdem il-poplu juri l-opinjoni tiegħu jispjega l-poplu u mbagħad jagħżel il-poplu. Issa kif qed tgħid inti, palma konna sorpriż bil-Brexit, sorpriżi anke b'din l-elezzjoni u sorpriżi b'iktar mod goffar raġuni li kien jidher waqt il-kampanja li kien hemm distinzjoni ċara bejn l-istil ta' Clinton u l-istil ta' Trump. Il-poplu, u din hija trend li tidher li qed tieħu mhux biss ġol Amerika m'anki madwar l-Ewropa, qed imur iktar għal dak li huma mhux l-establishment. Qed imur għal dak li qiegħed joffri viżjoni friska, viżjoni ċara, viżjoni differenti minn dak li kien joffri ħadd ieħor. U llum il-ġurnata, sa proprju kważi konfermat, illi ħajkonna l-President Trump. Jiena irrid nitkellem b'mod li fisem il-pajjiż, fisem pajjiż rrid ngħid li aħna ovvjament irridu naraw kif se naħdmu u naħdmu mill-aħjar mod li nistgħu mal-Presidenza ta' Trump. Jiena konvint li Trump li rajna fuq il-podium jgħid ħafna affarijiet mhux se jkun Trump il-President. Dan nafu mill-istorja li ħafna nies dak li qalu fil-kampanja elettorali mhux neċessarjament twettquh meta kienu Presidenza fil-jum kif tmexxija, għaliex ovvjament il-pejs ta' responsabilità jinħass u barek ukoll mbagħad fuq il-podium kien ikun waħdu fejn li kien ikollu l-advisors għall-speeches tiegħu. Però meta ħajkun flow fil-office, meta jkun fil-White House, nam m'hemmx dubju ħajkollu t-tim ta' madwaru illi jiddemmen illi bis-sistema demokratika bi checks and balances li nafu li rajnijhom jaħdmu fl-Amerika waqt daw snin kollha ħajkollu dak li iżommu kemm iktar. Però inti espert tal-Mediterran u tal-inkwiet illi għaddej dejjem madwarna, dejjem titkellem fuq minn dejjem kont titkellem fuq, ma jinkwitakx li issa hemm xi ħadd li jitkellem b'dak il-mod illi qiegħed f'din il-pożizzjoni tant importanti fid-dinja. Jiġifieri minn dak illi inti għaddejt minnu tul daw is-snin kollha u minn jaf kemm innegozjajt anke ma nies u mhux dejjem stajna nirrapportaw dak li kien għaddej. Max Malta qiegħda f'post partikolari. Ma m'intix inkwitat li Donald Trump issa huwa l-President tal-Amerika? Mhux m'intix inkwitat, qatt irrid nara l Donald Trump ta' veru. Qatt irrid nara l Donald Trump President. Jiddispjaċini ngħid, rajna il-President Obama, li jiena kelli l-ikbar rispett u għandi l-ikbar rispett leh, illi fl-aħħar sena u nofs kważi abbanduna il-qasam internazzjonali, speċjalment il-Mediterran, il-Middle East, Sirja, illi il-mistoqsija li nagħmlu ma' fejn hi l-Amerika. Difatti tantu hekk illi il-vojt li ħallet l-Amerika kemm fl-Ewropa u kemm fil-Middle East, qed naraw jintela' minn Putin. Din hija id-dialettika li għaddejja. Fil-fatt dik il-mistoqsija l-oħra jħon sanilek, tinkwita li jissaħħa ħiżejjed Putin issa? U żgur li ndejja. Wara Brexit, wara. U qed jagħmel moves ta' ċess f'posthom eżatti biex jieħu dak li jrid jieħu. Il-Krimea, min tkellem ħadd. Tajjeb? Il-Ukranja, min tkellem? Ħafna ajjat, ħafna nbieħ,
ma nagħmlu xejn, ħadd meta mur għall-gwerra. Is-Sirja, red lines li kien tkellem fuqhom Obama jekk ikun hemm chemical agents. Skużani, dawn instabu ma sar xejn. Jiġifieri hemm il-messaġġ lir-Russja, l-Amerika mista tieħu. Issa jien inkwitani għar-raġuni li s-sigurtà li l-iktar suġġett jaħraq u importanti hemm fl-Ewropa bħalissa tiddependi bil-fors mal-rabta li hemm mal-kapaċità militari tal-Amerika. Jiġifieri inħobbu jew ma nħobbux, in-NATO huwa dik il-forza li jaħraq. Anke l-Unjoni Ewropea ddajfet kemm jaħraq ħarsu leha jekk alla ħares qatt ikun hemm bżonn difiża militari. M'hemmx dubju, ħalli nibnu bħal meta mill-Ewropa kemm irridu miżuri ta' sigurtà, jiġifieri cooperative security, soft security, bil building of bridges, imma jekk fl-aħħar mill-aħħar is-sigurtà tikkrolla. Kunt għandek bżonn id-difiża. Għandna rridu li l-Amerika ikolla r-rwol. Issa dan jinkwitana fis-sens li anke fil-kampanja ma smajna xejn fuq politika barranija minn ħadd jew x'se jagħmel dan. Jiena nemmen imma illi kif għatlek diġà fil-White House l-Advisory Committee li jkollu fuq sigurtà u fuq foreign policy, dan żgur ħajġibuh konxu ta' responsabilità dwar li għandu. Jiena ma ngħidx bħal Hillary Clinton ma nafdaqx il-buttuna tan-nuklear dak hawn affarijiet li tgħidhom fuq il-podium. Inti kont euroxettiku u ħdimt biex Malta ma tissejħibx l-Unjoni Ewropea, però illum dak kollu li qed jiġri madwarna qed naraw illi forsi dak li kont tajt int fi żmien anke Alfred Sant bħalek. Issa tiġri, ġifiri għandek l-euroxettiċiżmu qed jikber kullimkien, għandek l-Ingilterra li vera dejjem qatt ma kienet xi fejn kbira tal-Unjoni Ewropea, però issa ħadita d-deċiżjoni se titla' protezzjoniżmu tila kullimkien, kulħadd irid anke Trump stess, ġifieri il-messaġġ tiegħu dejjem kien nipproteġu aktar lin-nfusna se jerġa' jġib qed jgħid l-industrija tal-metall ġo l-Istati Uniti, se jġirat maċ-Ċiniżu, ġifieri l-idea ta' nipproteġu l-pajjiżna l-ewwel qabel kollox issa isew ħadet ma kullimkien. Int tħossok indikat? Le, jena ma naħu lebda f-sosfazzjoni n-invittika ruħi minnu peċiri li dak li kon għedin nazbu jista iġri. Jena inkwetani biss il-fat li dik l-struttura koll Ewropea li pal ma taf aħna bl-iktar sistema demokratika eventualment baxxela rasna rida tal-poplu ħdimna li biex nkunu parti b'saħħitna minn dik l-laqda tal-Unjoni Ewropea turik li hija soppikanti, li hija dajfa. Hija dajfa fis-sens ta' meta inti qed titkellem fuq delivery, meta inti the man in the street mhux qed jirċievi dak li wettu li qed tieħ, meta inti qed jara li inti mhux qed twassal dawk il-wedijiet politiċi li għandek tagħmel u għalhekk ir-reazzjoni li hawn, ir-reazzjoni hija għaliex qed jaraw Ewropa li hi dajfa. Issa dajfa l-iktar li wera kemm dajfa l-Ewropa, apparti l-kustjoni tal-kollass ekonomiku li kellek fis-sena 2008, li bil-mod il-mod irkuprat minnu. Dajfa rigward li tipprovdi l-postijiet tax-xogħol għaż-żgħażagħ. Dajfa li telqa fuq il-problemi li kellu il-viċinat ta' madwarha, l-Eastern Neighborhood, is-Southern Neighborhood. Tajjeb, dajfa li m'għamlet xejn meta din naraw dak kollu li ġara fl-Arab Spring fl-Afrika ta' fuq. Hemmhekk qed jidhru id-defiċenzi tal-Unjoni Ewropea bħala korp ta' 28 pajjiż li hemm ħafna tajjeb, m'hemmx dubju li hemm it-tajjeb, però fl-istess ħin għad hemm dawk in-niċċeġ kollha li qatt ma tindirizzhom. Teskludi li Malta tista' terġa' taħsibha? Teskludi li jkollna partit politiku għaw Malta li jista' jkollha ħares l-Amerista. Jiena għal ħares. Għal ħares noħorġu mill-Unjoni Ewropea. Mhux għal ħares, anke li jkollok dak l-element li ħlolok l-instabilità. Aħna meta ddeċidejna li mbaxxru rasna rrida tal-poplu kien b'rispett lejn is-sigurtà u l-istabilità tal-pajjiż. Aħna ma stanix noqogħdu jitla' gvern joħroġ politika mod u jħor jaġa' kulħa biddela, għax ħadd ma jħodna bis-serjetà. Ma tistax tibbenkjaw u tibni policies u toħloq l-instabilità f'pajjiż. Ma jekk il-moda ħadd tkun li kulħadd jaħseb għal rasu. Qed naraw l-Ungerija li qed tipprova wkoll fejn jidħlu l-immigrazzjoni taħseb għal rasha. Ma ifhimni l-Ungerija u l-pajjiżi tal-Visegrad countries bħal-Moslovakkja u issa kien naraw l-Awstrija toqrob hemmhekk qed jitkellmu mhux għax ma ħadux il-benefiċċji li se toffri l-Unjoni Ewropea, sempliċement għax bidux jerħu responsabiltajiet. U fid-dinja huwa jien ngħid huwa responsabbli min jippretendi li jieħu il-pożittiv u l-negattiv ma jerfax ir-responsabilità tiegħu. Dan huwa l-pajjiż li qegħdin reaġixxu l-iktar qabel kollox mhux fuq il-policies ekonomiċi tal-Ewropa, mhux fuq il-policies. Sentiment ġenerali. Sentiment huwa imħabba dan l-element ultra lemini, speċjalment imħabba l-influenza u l-impatt li qed tagħmel l-immigrazzjoni fuq il-pajjiż. Ġifier il-Partit Laburista ma taħsibx li se jipprova jirkef fuq das-sentiment biex jgħid jien kelli raġun u ejjen ikkonsidra l-pożizzjoni tagħna. Aħna qatt ma mxejna f'din il-linja. Aħna qatt ma kellna xejn viċċeralment kontra l-Unjoni Ewropea. Aħna kollu din naraw, mhux naqbad l-argument, dan argument twil, aħna kollu din naraw meta inti qed tagħmel economic assessment ta'
كيف استنى نتلاقتو احنا ما كنا نبدا اجلا من حاله القديميات ان حاله القديميات اصدر ده احنا ما كنا نبدا اجلا بالما كانوا بايزي خرجوا من تحت المضبط كومونيستا باش ننكراو في الديمقراطيه انا قاعد نعمل كالكولي تعمل امباكت اسسمنت فو ذا سيتور ذا سيتور ذا سيتور انا اطبدنا فورغيتيت احنا قاعد نكوباراو يكوش ايمدياتي وان كان لاست باس باس الفيدين القصير خالص نستنى السيغوراك لي نبدا element ma jeżisti fiħdem partit laburista u anke naħseb aqqas Malta apparti numru żgħar ta' nies li jitkellmu b'dak ton. Ejn nitkellmu fuq il-Libja. X'inhi r-relazzjoni bħalissa bejn Malta u l-Libja? Relazzjoni hija tajba ħafna baqgħet tajba. Jien l-iskantanzi anke fis-settur tan-negozju meta nitkellem ma' nies tal-negozju kemm għaddu għaddej kummerċ, qed ma nafx kif dal-kummerċ għaddej, però mill-lat politiku hija daqsxejn logħba delikata, it's a balancing act, tipprova inti ma tmurx fil-kotba l-ħażina ta' xi ħadd biex tintogħob mill-ieħor. Aħna pprovajna nsegwu wadin insegwu sal-lum il-politika li qed tiddetta l-ġus maqgħuda. Qegħdin ħafna close mal-rappreżentant ma' Martin Kobler, ngħidlek għadha se jkun qed hawnhekk fil-fatt ġej Malta x'għandna laqgħa tal-Libyan Political Dialogue li ħajjamin l-ewwel laqgħa tiegħu barra mill-Libja, barra mit-Tuniżija, għaliex Malta jarawha bħala pajjiż ħabib. Però fl-istess ħin aħna qegħdin touch and go se jiġri minnhom għalada. Aħna m'għandna l-ebda saħħa kbira pal mandom pajjiżi pal l-Italja, pal Franza, pal Ingilterra. Skużani, li ninfluwenzaw sej, ġara nistgħu biss nitkellmu mill-lat politiku, nagħtu l-pariri, niddiskutu, ikonna laqgħat anke ma' counterparts tagħna, ġieli pal ma ġiet jien naf foreign ministers li jiġu jiddiskutu magħna l-inna jikkonoxxu li għandna ċertu u qalitu anke Federica Mogherini, l-inna jikkonoxxu li għandna ċertu knowledge tas-sistema tal-problema Libjana, imma rridu noqogħdu attenti li jekk illum aw din l-entità li hija rikonoxxut, rridu nkunu naħdmu magħha. Però nkunu lesti wkoll li jekk ibda jitbiddel dak li huwa l-rikonoxximent internazzjonali jew anke tal-ġuż magħuda, għandna nkunu lesti li mhux ngħidu għax aħna ħbib ta' dan. Dawn in-nies jiġu second, jiġu wara r-rispett li s-sistema u li jkun hemm. Imma vera li bħalissa r-relazzjonijiet għandhom ftit ta' tensjoni wara il-kwestjoni tal-viżas mediċi, wara l-kwestjoni ta' dan l-ajruplan tal-Franċiżi. Mu veru xejn. Viżas mediċi jiena li hija kollha fabrikazzjoni u dan ma rriżulta xejn minnha. Dan anke kienu qegħdin jgħidu kien hemm allegazzjonijiet li nagħtu ħafna viżi mill-Alġerija biex dawn imbagħad imorru Franza. Aħna qatt qed ngħidu bl-ikbar responsabilità qatt ma kellna nies mibgħutin lura minn Franza minn postijiet oħra minn dawk tal-Alġerija għaliex ma kinux kif suppost ikun. Tal-viżas mediċi mhijiex fabrikazzjoni. Tal-viżas mediċi, fimni, tal-viżas mediċi ma jiexnaqbad argument hawnhekk għax jien għandi l-opinjoni tiegħi fuq il-persuna. Lele, ma semmejċi persuna. Lele, mina għetta minn referenza liħ, l-allegazzjoni ġew minn persuna. Il-kredibilità tal-persuna li għetta għamil daw l-allegazzjoni jieti għand rizervi kbar fuqa għax naf il-background. U tal-persuna l-oħra le? Tal-oħra ma nafux. Għed kellin ċar. Minn kien ġokastin? Ma nafux. Jena kien kun onestissimu, ma nafux. Pero l-persuna l-oħra naf meta waslet għaw Malta blima presunzjoni jġiet u x-allegazzjoni għamlet għan kredak iżmin. Ġifieri jiena konvint li l-pulizija qegħdin jinvestigaw il-background tal-individu, ilhom jitkellmu miegħu għax naf li ilhom jitkellmu. Kien hemm kuntatti diplomatiċi imma? Ma min? Mill-Libjani għal għandek dwar din il-kwestjoni? No, assolutament. Mill-Libjani ma provawx jiskopru x'. No. La meta konna qegħdin meta kien hemm nikonoxxu l-Aghila Saleh tal-HOR, la issa kont riċenti kont Marsilja anke Masjala li hu l-Foreign Minister tal-xismu tal-gvern preżenti, assolutament qatt ma semmi dil-istorja kollha. X'inhi l-analiżi tiegħek ta' Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista bħalissa? Fimni, diffiċli għalija nagħmel ġudizzju fuq l-opponent tagħna politiku. Jiena naħseb ilek fil-politika nażmu kollu. Diffiċli fis-sens li qed insaqsik proprju għax inti ilek tant fil-politika. Għandek raġun, trid taġen imma trid tagħmel ir-rispett personali. Li jena qatt ma naqas, ġifieri għandi ammirazzjoni lejh, ovvjament għandi l-opinjoni tiegħu wkoll u anki fejn għandu il-forte u anki d-djufijiet tiegħu. Però naħseb illi bħala partit qed jimmissja ċertu linja li jistgħu il-partit differenti minn negativiżmu li qabad issa. Aħna konna fl-oppożizzjoni snin twal. Meta konna fuq in-negativiżmu ma mxejna mkien. U jien naħseb illi. U tirrikonoxxi li kont, mhux għandu żmien fin-negativiżmu u li tellifkom. U prova u it proved to be wrong.
U għalhekk qed jiena mhux id-dorwana departit x'għandu Pariġ għandu jagħmel, imma naħseb li qed ikun negattiv iż-żejjed. Jista' għandu elementi tajbin fil-tim tiegħu li jista' jużhom iktar, però il-linja li kollox huwa skandlu, kollox huwa abbuż, kollox huwa korruzzjoni, jiena naħseb li dikha it doesn't wash. Dikha n-nies ġolhom il-ġurnata għax tajda darba tajda tnejn u you pinpoint kas wieħed imma kollox skandlu, kollox każin, jiġifieri. Jiena naħseb hemm ċans li biex jipprova. Ovvjament jirbaħ għax kull oppożizzjoni tipprova tibni l-istatus tagħha ħalli tieħu l-gvern għadha fitada, jiena naħseb trid tmur iktar pożittiv, trid torri iktar policies, trid iktar tikkritika b'mod kostruttiv, allura turi fejn il-ħażin u tagħti l-alternattiva. Allura sena nofs il-bot l-elezzjoni m'intix inkwitat li l-Partit Nazzjonista jista' jerbaħ l-elezzjoni lill-Labour. Ifieri jekk jibqa' b'din il-vern naħseb li he's shooting himself in the foot. Okay. Alfred Mifsud kien kiteb fi The Malta Independent fl-2003. Li talbek tieħu tmexxija tal-Partit Laburista minn tirrifjutajt. L-ewwel darba rifjutajt fil-1992 u mbagħad qed jgħid insomma illi kienu stess ukoll ħeġġek ma' oħrajn biex toħodha anki iktar tard. X'kien żammek dak iż-żmien? Għaliex qatt ma rajt lilek innifsek bħala l-mexxej tal-Partit Laburista? Ifhimni jiena waħda mill-affarijiet kull min jafna jaf li qatt ma kont preżuntuż dik l-ewwel ħaġa. It-tieni kont nemmen li kien hemm min kien iktar kwalifikat minni iktar kapaċi minni biex jagħmilha. U kon dejjem lest li nkun persuna li najn dak li jkun u nipprova nkun anki miegħu, palma fil-fatt għamilt u ħdimt ħafna. U minn hawn irringrazzjata kemm tallimt minn għandhom l-Alfred Sant, imma li nkun upfront biex inġor dik ir-responsabbilità qatt ma ħassejt li jiena lest għalija dik. Apart il-fatt li daġara kollu, inti għamilt referenza li anki kemm tabdejna fil-programm, li jiena kont nieqes mill-Parlament bejn is-78 late 7 u 92. Allora f'dak il-perjodu li kien importanti ħafna, kien hemm nuqqas ta' kien hemm disjoint ta' x'kien ġara qabel u x'kien jiġi dak iż-żmien. U meta ġejt offrut fin-92 li nieħu l-biċċija tal-partit, kienet l-offerta kienet entajsi, kienet tajrek tifhimha u kien hemm żmien fejn kienet isma' hemm bżonn li mmorru b'ħafna idea ġodda, però il-nuqqas ta' informazzjoni u nuqqas ta' kuntatt li kien hemm ta' kull ħames snin kien kruċjali biex nieħu deċiżjoni differenti. X'kont tagħmel differenti kieku kontent il-mexxej Laburista kemm fin-92 kif ukoll wara 98? Jiena dak li xtaqt li nagħmel u kont dejjem noħlom li nagħmel, naħseb qed jagħmlu ġewwa Muscat. Għax jiena wara li tala' Alfred Sant palma tafu jiena mbagħad bħala wieħed mill-iktar anzjana li kien hemm fil-partit bdejt indur u nara min ħajmexxej dal-partit li kont inħobbu, għaddi nħobbu ovvjament. U ridt li ikun dak ix-xaħat li jkollu ċertu kwalitajiet. U jiena meta kont qed naħseb waħdi ma morċ fuq persuni jew uċuħ bdejt nara l-ewwel kwalitajiet li għandu bżonn. Meta ffurmajt l-istampa u l-kwalitajiet li kont naħseb li għandu jkollu mexxej ġdid tal-Partit Modern li jkun pro-Ewropew, li jkun liberali, li jkun anki għandu karizma. Meta bdejt mbagħad nażel u waqgħet fuq il-persuna, avviċinajt u kellimt il-persuna li għalija kien xokk meta kellimtu l-ewwel darba. Però illum nemmen li ħafna mill-li qed jagħmel naħseb dak kien l-ideat u l-ksib li konna nagħmel kif konna nagħmel. Imma hu fejn forsi min jarakom minn barra jitħawad ftit, għaliex inti kont attiv ħafna fil-Partit Laburista u kont fuq quddiem. Meta il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, il-Gvern Nazzjonalista kien għaddej bi privatizzazzjoni ta' ħafna assi tal-pajjiż, l-HSBC, l-Airport, postijiet oħra. U kontu kritiċi ħafna. Inti naħseb ukoll kont kritiku ħafna. Illum għandek Joseph Muscat, Prim Ministru ta' dal-partit li inti qed tajtu għal ideali. Illi qed jipprivatizza. Ideali ma jeżistix. Wiwa, right, okay. Ideali ma jeżistix. Okay, li huwa dak li xtaqt, kif xtaqt inti. Imma li dan illum qed jaħares anki pereżempju lej privatizzazzjoni ta' servizzi essenzjali li wieħed qatt ma kien jistenna l-Partit Laburista Malti ser jgħid din hija tajba speċjalment. Mhux se jkun hemm privatizzazzjoni totali tas-settur tas-saħħa jekk tirreferi għalih. Però li inti tikkummerċjalizza parti mis-settur tas-saħħa biex inti jkollok tinkassa għal pajjiż u anki tkabbar l-istatura tal-ma tħoss li biddiltu d-diska? Id-dinja kollha tbidlet. Inti aħna maħniex is-soċjalisti ta' żmien Mintoff,
Sinna soċjisti demokratiċi, mbab dejna naqorbu iktar lejn iċ-ċentru, bħalma l-konservativi waslu għal-ċentru. Illum il-ġurnata, inti għandek overlapping enormi. Ta' żewġ policies, ba' fatax ideoloġiji illum il-ġurnata, jekk għan ħanajdu, jien għandek ma' allura kif il-partit konservativ, ħanet l-Ingliż, kif qed jaqbel m'għandex il-ħelt sistem da, għax ma' konux jagħmel inti kollok sistema privata tas-saħħa, qed naraw anke ġew l-Amerika, kważi Obama Care waxin ikkieħu jagħmel ħaġa wara. Il-fatt li aħna konna nikkritikaw ċertu privatizzazzjonijiet qabel, sementi tal-banki. Jiena xi ħadd jista' l-HSBC ħal insemmi. Jista' xi ħadd. Jista' xi ħadd xi darba jaċċetta s-somma ridikola li għalija imbieq il-bank ta' kizmin. Aħna mhux kontra il-kunċett tal-privatizzazzjoni, imma l-mod kif kienu jsiru ċertu affarijiet. Dik kienet l-istorja kollha. Għadha kif għadt li aħna m'għadniex il-partit ta' żmien minn tof. Allora ma tkomx il-partit tal-ħaddiema? Użgulli għadna. Użgulli għadna. Għan kib da kollu din tip ta' politika fejn il-negozjant il-kbir il-lum sa' postu fil-partit jaħdem mal-partit laburista ħafna iktar mill-li jħossu komdu mal-partit nazjonalista. Waħda mill-affarijiet li kienet tweġġana, waħda konna fi żmien kont deputy leader mal-Fred Sand kien, li kena l-Domin Komentov li għan nsemmi l-bibu rispet jien, li ma stax jifhem li kena bżonn ħadu ċertu miżuri biex aħna l-ħaddiema kun aħjar. Għax jekk inti minn tissetajn l-ekonomija, jekk inti s-saddaqqal iktar investimentek, mhux saġġib iktar xogħol, il-ħaddiem minn fih ħaġib il-pagi tiegħu, minn fih ħaġib il-flus tiegħu. Illum il-ġurnata, u allura minn tof ir-ribella x'dawn il-miżuri mhumiex soċjalisti għal dak iż-żmien kien, illum il-ġurnata x'qegħdin nagħmlu aħna. Minn palma Joseph Muscat, għal jiena niftaħ li jiena salesman, anki aħna. Jiena meta mmur barra nagħmel foreign minister, aħna ngħidu li ħajtuhom ħeġuhom jiġu ħajinvestu, nibdew nħajruhom x'għandna is-settur tal-finanzi, is-settur tal-talim tal-iskel bl-Ingliż, għaliex ħaj jiġu għaw Malta, aħna rridu l-investiment malfejn. Ħalli inti mbagħad il-ġid li jinħolo jkollok xi tqassam. Okej, tagħmel argument kif inbdiltu tal-ħaddiema. Tagħmel argument kif inbdiltu minn żmien minn tuħ. Minuta waħda. Qabel is-sistema kienet iktar ċentralizzata, kellek iktar żiet it-taxxi, ħalli minn għandu l-fus iħallas, ħalli inti tipprova anke tipprova tissussidja, dik kienet is-sistema l-antika. Illum inti għandek il-kreazzjoni li ħol inta l-ġid, ħaj tkun tista' irdu nammettu illi dan jinħas il-ħaddiem illum jgħid li għandna partit tal-ħaddiema. Għax jinek il-ħaddiem f'dan l-aħħar snin kien ilu ma jħossu komdu daqshekk. Ma inti komdu f'Partit Laburista li huwa jidher kowzi ħafna ma' dawn l-iżviluppaturi l-kbar, inti kont Ministru tal-Ambjent. Naf li l-ambjent huwa qalbek ħafna. Illum int komdu tisma' fuq il-high rises, tisma' fuq il-land reclamation. Jien m'iniex. Jiena m'iniex u dan għadtu anki f'ħafna postijiet ma jfissirx li jien kontra l-iżvilupp. Però jiena dejjem konxu kont anke meta kont ministru responsabbli fil 96-98 tal-bilanċ delikat ħafna li tittoħloq bejn l-iżvilupp għall-industrija għall-poplu Malti u l-konservazzjoni tal-ambjent biex iżommu biex jitgawda mill-Maltin stessu minn kellha anke mit-turisti. Jiena m'iniex mhux biex nipprova noħroġ mill-mistoqsija, jiena m'iniex bħalissa qiegħed imdaħħal fih eżatt x'inhu jiġri, però jien naqseb u ngħidha pubblikament li qed ikun hemm overdevelopment. Jiena kien ħares lejn tinjer lejn the point, jiena jweġġani. Inħares in-naħal oħra ma nifilħux. Għax kull metru kwadru jippruvaw nagħmluh 14-15 il-solar. Le, jiena ma naqbex ma. Għaliex allura il-gvern li tagħmel parti minnu inti qiegħed tant jiftaħ għal dawn it-tip ta' żviluppi. Towers qed jiġu proposti kull imkien għandna l-biża illi dawn mhux kollha jaslu li nispiċċaw bl-iskeletri ta' towers nofshom mibjin. Hemm dawn il-biżat. Hemm ħafna responsabbli iktar fuq din il-kwistjoni li qegħdin rashom hemmhekk jafu x'inhu ma jagħmlu. Jiena kienha ma niddejqx ngħid li jiena ma joġobniex, jiena kritiku tagħha u nappella l-moderazzjoni għaliex nippreferi jkolli inqas żvilupp ta' urbanistiku, tajab u iktar inżom min-naturali. Għaliex kemm aħna, anke għas-saħħa tagħna, anke għal-viżwal, għal dak li huwa l-ambjent, anke għat-turist, nippreferi jkolli x'noffrilu jiena rappreżenti d-differenza bejn l-Emirati, bejn Dubaj u mbagħad mor l-Oman. L-Oman li jridu jżommu kemm jista' jkun it-tradizzjonali. Meta Hedi Fene Kadami kien Prim Ministru fil-żmien tiegħu bħala Prim Ministru, inti ma nikkwotakx bil-kliem eżatt, ġifi korreġini jekk qed titniżbalja, ma inti u l-Partit Laburista kontu tikkritikaw l-Hedi Fene Kadami li għandu bniedem f'Kastilja li hu b'saħħtu żejjed għal Richard Kakija Karwane. U dik kienet retorika għaddejja l-ħin kollu li dana b'saħħtu iktar mill-Ministri. Illum hemm persuna oħra jismu Keach Kembri. Tħossok l-istess? Jiena
Lili Kitch Kembri qatt ma ndaħalli fil-Ministeru tiegħi, qatt ma ħadd direttivi minn għandu, qatt ma bżejt minnu. Biex norbut ma li kien hemm ma Riċerkekja Karwana, li kien jiddetta lill-Ministri kollha, jien nafu minn ex-Ministri tal-Partit Nazzjonalista, li addirittura kien jindihlhom sali kulliska roġġett li kienu jagħmlu. Jiena nista' ngħid għalija jien minn naħa tiegħi Kitch Kembri lili qatt ma ndaħalli f'dak li se nagħmel. Qatt ma ddettali. Jew wasal li messaġġi li tagħmel hekk jew hekk jew hekk. Everest Bartolo, Louis Grech sa ċertu punt, Leo Brinkat u Edward Cicluna sa ċertu punt ukoll, forsi l-iktar skettiki kienu Everest Bartolo Leo Brinkat dal-aħħar meta kien fil-Parlament, kollha bil-mod tagħhom taw xifmu li Konrad Mizzi kellu jirriżenja. Int x'taħseb? Jiena fimni miss se niddiskuti affarijiet interni tal-partit fuq programm popolari jiena il-rwol u dak li kelli ngħid fil-partit għattu fejn kelli ngħidu. U f'dal-każ, bħal f'ħarra f'affarijiet oħra, nippretendi li d-deċiżjoni fejn tal-partit imbagħad jiena nerfaħħa b'responsabilità f'dik li hija collective responsibility. Però inti votajt fil-Parlament biex jibqa'. Fil-Parlament ma kienx hemm mozzjoni biex jitneħħa Konrad Mizzi. Ok. Kien hemm mozzjoni, jiena għamilt id-diskors tiegħek kinti taqraħ. Issib li jiena l-mozzjoni rajta u interpretajta kienet ta' sfiduċa fil-gvern u f'Joseph Muscat. Jiena hemmhekk bil-kuxjenza kollha ma ħassejtx li jien għandi bażi biżjed biex il-gvern ta' Joseph Muscat u l-Joseph Muscat nivvotahom. Ok, kieku l-mozzjoni kienet ċara u sketta biex Konrad Mizzi. Kieku ma nitkellimx. Jagħmlu għaw nitkellmu. Meta wasalt fl-aħħar tal-politika tal-karriera politika tiegħek. Għaliex tiddejja tajt dak li taħseb. Għaliex qed tgħidli qed tistaħba wara l-partit qed tgħidli x'in għalli kelli ngħid għandu ġol partit. Le għax użax inti għandek affarijiet li huma interni. Tajb biex inti twassalhom bata li eżitu politiku li għandu jieħu partit, partit u qed jista' jifhem b'ħafna vuċijiet differenti bħal kull partit ieħor. Tajjeb. L-uniku ministru fl-Unjoni Ewropea li għandu kont fil-Panama komdu bija inti? Ippermetti li mod. F'partit għandek ħafna vuċijiet differenti li kulħadd jitfa' l-opinjoni tiegħu għalhekk isiru gruppi parlamentari, għalhekk isiru cabinet meetings, ħalli jum bad toħroġ il-pożizzjoni komuni. Jiena pożizzjoni komuni nerfaħħa u nżomm responsabilità tagħha. Ok. Veru li rifjutajt il-presidenza? Mhux veru. Mhux veru. Ma ġiet offruta li. Qatt ma ddiskutejtha. X'taqta? No. Jiena qatt ma kont bidem nirt il-poter. Le, mhux dak is-sens. Mhux dak is-sens. Assolutament. Naħseb fil-każ tiegħek mhux kwestjoni ta' rid il-poter u laqas meru skolli Ewropea. Jiena le mhux qed ngħid mhux qed nirrifletti fuq ħadd ieħor le. Le m'għidx l-ħodha b'sens. Le semmejta bħal eżempju. Laqas le mhux qed nirrifletti li minn ħadax rid il-poter. Ħankun ħanikkorġi lil nifsi. Jiena qed ngħid huwa jiena l-ħolma tiegħi kienet bħal matlek li nara l-Partit Laburista isalva ruħu jarġa' minn fejn kien fil-livell li kien wasal, jerġa' jitla' isib il-mexxej tajjeb li sab illum u jibda jiddeliverja u nara l-poplu Malti kuntent b'dak. Jiena dak huwa soddisfazzjon li għandi u hekk għadha pitada wara din l-elezzjoni jiena mis sena ġa noħroġ. Tajjeb inkun qiegħed id-dar irid nara li l-Partit Laburista jkompli jiddeliverja dak li l-poplu jistenna iktar ġejt u iktar kwalità ta' ħajja ħjar. Għaliex ma tix terġa' toħroġ? Jiġifieri George Vella m'għandux iktar xi joffri għal dal-pajjiż. Jiena f'April ġena l-75 ta'. Ġifieri għandi dritt naħseb li nagħmel sentejn noqgħod naqra l-kotba li għandi jistennewni fuq xulxin ġol-kamra tiegħi. Imma lekk il-Presidenza forsi kienet waħda mill-options? Presidenza mhijiex post terar u rietna Medela Mari Luisi ċellenza tagħha minn l-iskolejro. Jiġifieri l-Presidenza tista' tkun attiva u tista' tkun mutur ta' sa żvilupp anke politiku. Ġifieri dik l-idea li inti tmur hemmhekk għax issa tkun l-iktar wieħed xi ħalla tok bona plaċċa toqgħod hemmhekk toqgħod tiġri fil-kurrituri u kultant tagħmel vista statali mhijiex l-idea tal-preżenza tal-lum. Fatti qegħdin narawha anke tingaġġa ma' preżidenti għall-ewwel mhumiex eżekuttivi li jitkellmu anke fuq suġġetti li huma ħafna importanti soċjali u anke ta' natura internazzjonali. L-aħħar mistoqsija tiegħi. Il-parir tiegħek li Joseph Muscat min issa sal-elezzjoni biex ma jitlifx appoġġ. X'iri tibidde? Jiena l-parir tiegħu li m'għax għad tiegħu minn hawnhekk li aħna nitkellmu. Fuq bażi regolari. Jiena l-parir tiegħi huwa li dejjem iżomm frasu wan lan aħħari tal-gvern li huwa li nwasslu iktar ġid lill-poplu. Dik hija number one. Tu li nkunu kemm jista' jkun miftuħa,
fis-sens li jekk wieħed jista' ikun iktar miftuħ f'ċertu affarijiet ikun aħjar għalkemm hemm il-restrizzjonijiet ħafna drabi anke ta' informazzjoni kummerċjali f'ċerta kuntratti ma sax toħroġha. Jiġifieri dik hija importanti ħafna. U t-tielet li nżommu din l-arja mhux konfrontazzjonali ġol pajjiż għaliex niftakar jien żminijiet meta kien xi ħaġa kera li kollok konfront politiku li kien veru kra. L-lum il-ġurnata, grazzi tal-Alla għandna ċertu arja ta' demokrazija, ta' ċiviltà, jien nemmen li dak għandu jinżamm għaliex hemmhekk tħajjar elementi anki żgħar u tajbin biex jersqu lill-politika ma jibżgħux minnha u fl-istess ħin anki tkun qiegħed tinvesti fil-futur. Għatlek aħat kollha mistoqsija, però rrealizzajt li ħallejt waħda importanti barra jekk tippermetti li ħana milielek. Inti komdu bil-beħħ taċ-ċittadinanza? Iva. Ħafna pajjiżi hemm, no? Imma xi jiġifieri minn pajjiż tajjeb. Numru ma sena malgħodu dak li jotef l-Unjoni Ewropea għal ħafna pajjiżi sabat minn pajjiżi mhux tajjeb għalina. Għaliex aħna kieku qed nagħmluha waħedna, jien kont nimur nistaqsew infittex qed isbodik minn fejn fintajnejha. Din hija xi ħaġa li hija mezz li l-Portugal, l-Awstrija, Ċipru, ma nafx kemm il-pajjiż hemm, hija kwestjoni biss ta' sistema differenti. Inti l-importanti li tara li min qed belu ċittadinanza qed tagħmellu due diligence serju, qed tagħmel jiena naf li hemm stradi livelli differenti kważi erba' livelli ta' skrutinju li inti mhux kull min għandu l-flus ħadd tiegħu, inti qed tipprova b'dak il-kwestjoni tattira lil pajjiż nies li għandhom x'investu u jien rajt nies li għandhom x'investu li jaqskun jafu fuq Malta. Li dawn meta semgħu bis-sistema, resqu lejn is-sistema, ġewwa hawnhekk kien hemm anke tkellem miegħi jħut minnhom li rrealizzaw il-potenzjal tal-pajjiż. Persuna wieħed partikolari kien se jmur jinvesti kollox ġewwa l-Lussemburgu. Na il-fatt li sab dik l-attenzjoni u ġew tkellimna, jinvesta kollox hawn Malta. George Vella, grazzi ħafna talli kont magħna fuq INDEPTH, jiena neqaf hawnhekk, komplu segwu l-programmi tagħna fuq www.independent.com.mt. Nirringrazzjakom.